Mela, bil-preparazzjoni għall-ikla tal-mulej, nixtieq li nagħmlu ftit ħsibijiet inqablu l-imħabba umana mal-imħabba ta' Alla. Ibda biex l-imħabba tal-bniedem għandha bidu u xekk. Ikun hemm żmien meta ma tkunx taf persuna, issir tafa u forsi wkoll tibda tħobba. Ma mhux hekk l-imħabba tal-Alla. Alla kien jafna qabel il-ħolqien tad-dinja. U stess jgħid lill-poplu tiegħu, Iva jiena nħobbok b'imħabba ta' dejjem. It-tieni. L-imħabba tal-bniedem tinġibed lejn dak li hu sabiħ. Ġuvni jibda jħobb tfajl għaliex jara ħelwa, jara grazzjuża u jinġibed lejja. Mhux hekk l-imħabba tal-Alla. Alla ma ħabniex għax konna ħelwin f'għajnejh. Alla ħabna minkejja l-kruwa ta' dnubietna. Alla jirrikmanda l-imħabba tiegħu lilna li meta konna għadna midinbin Kristu miet għalina. It-tielet. L-imħabba tal-bniedem hi limitata, hija dgħajfa. Lill-ommi għad inħobba sissa. Jiena u ħuti ħabbejnija. Ma bl-imħabba kollha tagħna u x-xewqa kbira tagħna ma stajna nagħmlu xejn biex infejquha u ma tmutx. L-imħabba hemm kienet imma dgħajfa. Mhux hekk l-imħabba tal-Alla. L-imħabba tal-Alla hija qawwija. Għall-imħabba kbira tiegħu li biha ħabna ukoll meta konna mejtin fid-dnubiet Alla tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. L-imħabba tal-Alla hija waħda qawwija. U fl-aħħar nett. L-imħabba tal-bniedem sikwit tispiċċa fix-xejn. Kemm koppji miż-żewġi illi darba ħabbew lil xulxin jinfirdu jekk mhux ukoll l-imħabba tinbidel f'mibeda. Mhux hekk l-imħabba tal-Alla. L-imħabba tal-Alla hija eterna. Xejn ma jista' jifridna mill-imħabba tal-Alla li hi fi Kristu Ġesu Sidna, tgħidilna l-Iskrittura. U Iżajja jgħidilna il-muntanji jistgħu jitilqu u l-għoljiet jiteżżu imma l-imħabba tiegħi ma titħarrikx minn miegħek jgħid il-mulej li jħenn għalik. L-imħabba tal-Alla hija bla bidu, hija bla tmiem, Alla jħenn għall-midneb, Alla jagħtih il-ħajja eterna. L-imħabba tal-Alla bħalu hi eterna. Mela ejja inroddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb, għax it-tieba tiegħu tibqa' għal dejjem.